Il-Gvern ħabbar l-estensjoni tas-servizz tas-Silver Tea sabiex ikopru wkoll il-Gżira Awċija u Ħażabbar. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Anzjanità Tiva Joe Etienne Bela li rimarka li dan is-servizz qed jipprovdi trasport b'xejn lill-anzjani li għandhom il-fuq minn 60 sena u li jkunu jeħtieġu assistenza fil-qadi tagħhom ta' kuljum fl-istess lokalità fejn joqogħdu bħal meta jkunu jridu jmorru l-bank, il-kunsill lokali u postijiet oħra. Il-Ministru Joe Etienne Bela qal li fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena permezz ta' Silver Tea saru l-fuq minn 8,000 vjaġġ u għaddeskriva dan is-servizz bħala wieħed li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja għall-anzjani tagħna. Sissa kellna 25 lokalità bliet u rħula ġewwa Malta fejn kienu moqdija b'dan is-servizz, millum dan is-servizz ġie estiż għall-lokalità ta' Ħażabbar u r-reġjun ta' Għawdex. Aħna nixtiequ li dan is-servizz jiġi offrut fuq bażi nazzjonali. Ġi spjegat li anzjan interessati li jagħmlu użu minn dan is-servizz għandhom jibbukjaw sa mhux aktar tard minn jumejn qabel u mhux aktar kmieni minn 3 ijiem qabel il-bżonn tal-vjaġġ u ma jistgħu jibbukjaw billi jċemplu fuq 2278 8900 mit-2 sal-ġimgħa bejn is-7 ta' filgħodu u s-satejn ta' wara nofsinhar.